Permezz tiegħu membri differenti varji ta' Inizjamed jew nies illi missewma Inizjamed jiftakru f'mumenti partikolari u biex ngħidu hekk jesejjizzawhom jew jippoetiċizzawhom b'dan il-mod. Il-ktieb ta' Inizjamed u niftakar huwa ġabra ta' essays u kummenti qosra li jfakru l-25 sena mit-twaqqif tal-għaqda. 25 sena ta' kliem, mużika, karti, lingwi u tradizzjonijiet imma fuq kollox relazzjonijiet. Dawn l-essays u kummenti qosra jagħtuna toma tal-esperjenzi varji fiħdan Inizjamed. Issa biex nitkellmu f'aktar dettall dwar il-proċess, l-iskop u kif ukoll il-kontenut ta' u niftakar illum ġejna niltaqgħu ma' Lian Ellul. Keith Borch huwa l-editur ta' din il-ġabra u bħalissa fil-fatt tajjeb ngħidu li l-essays ishom hekk ħadu l-ħajja f'Malta u allura nħossu li din il-ġabra tidwi mhux biss mal-esperjenza ta' Inizjamed imma wkoll mal-atmosfera u l-ambjent letterarju kurrenti ta' bħalissa. Hemm diversi kittieba imma mhux biss anki mużiċisti, fotografi li kienu involuti f'Inizjamed u l-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta matul is-snin. U allura verament hekk dan il-ktieb huwa ċelebrazzjoni mill-isbaħ ta' dak illi għadda imma wkoll u awgurju għal dak illi ġej. Min jixtieq jakkwista l-ktieb jista' jkellimna fuq il-mezzi soċjali tagħna, Instagram, Facebook ta' Inizjamed u jfittixna wkoll fl-attivitajiet tagħna illi norganizzaw minn xahar għal xahar. L-avveniment ewlieni ta' Inizjamed huwa l-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta li jsir fl-aħħar ta' Awwissu kull sena u fil-fatt dan il-ktieb għandu diversi essays li anki jirriflettu fuq mumenti minn dan il-festival. Biex insemmi ftit minn dawn l-essays pereżempju jien naf Jean-Paul Borch jiffoka fuq il-koordinazzjoni u x'teħtieġ biex tikkoordina festival bħal dan. Clara Zoppardi tiffoka fuq is-silenzju. Kemm Justin u kemm Claudia Gauci jaqbdu, Justin Somerville u Claudia Gauci jaqbdu mal-idea ta' memorji u ritratti. Ġifieri hemm dawn l-ispunti li wkoll huma l-ispeċjalizzazzjoni ta' min kien parti minn Inizjamed u permezz ta' dawn l-essays qegħdin jimirħu u jiftakru x'ġara u kif għedt dan huwa wkoll riflessjoni għal dak illi ġej.